tal-aħħar qed tissemma dejjem l-istess fuq dawn l-affarijiet li jiġru tal-UFOs u hekk. Salfer. Riħa ta' bajt, riħa tinten. Ma nafx jekk qatt esperjenza jta. Mela jiena personali li ħata bajt tinten qatt, però tħalġu kamra fejn kienet tħalġu kamra darba minnhom. Kienet naqa tal-biża' u tal-waħx qatt ma rajtha di xena qudiem wiċċi u l-riħa li kien hemm kienet ma teżistix out of this world. Ma rajt xi ħaġa. Kont naf x'qed jiġri, kont naf li kien hemm preżenza. Il-preżenza ma kienx minn extraterrestrials tajbin, jafu kif għandhom jitlu u joħorġu, ovvjament huma jraħħom ħadd, imma x-xena li rajt jiena kienet ta' barra minn hawn.